Inġibu fil-ħsieb tagħna lil Kristu Ġesu mejjed, imqiegħed fi ħdan Ommu Marija Santissima Deżolata, u flimkien magħha nitfgħu għajnejna fuq il-pjagi divini tiegħu. Niftakru li dawn huma s-sinjali tal-kbira imħabba tiegħu lejna. Għalhekk ejjew nadurawhom u noffruhom lil Alla l-Missier għas-saħħa tagħna u tal-bnedmin kollha ħajjin u mejtin. Miegħek, Verġni Marija, nibku u nitħassruk, għax l-imsiemer u l-lanza nifdu il-ġisem ta' Kristu u sejf tad-dulur l-aktar imqazza nifed ir-ruħ tiegħek. Il-ħżiena nifdu idejn u saqajn Kristu, u soldat fetaħlu il-kustat. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nadoraw il-pjagi ta' Kristu li minnhom ġiet is-saħħa tad-dinja. Il-pjaga divina ta' sieq Kristu ix-xellugija. Ejjew nivveneraw u nadoraw. Il-pjaga divina ta' sieq Kristu il-leminija. Ejjew nivveneraw u nadoraw. Il-pjaga divina tal-kustat ta' Kristu. Ejjew nivveneraw u nadoraw. Il-pjaga divina ta' jid Kristu ix-xellugija. Ejjew nivveneraw u nadoraw. Il-pjaga divina ta' jid Kristu il-leminija. Ejjew nivveneraw u nadoraw. Pjagi divini insellmilkom u nadorakom. Pjagi divini insejħilkom u nberikkom. Pjagi divini inweġġaħkom u nirringrazzjakom. Pjagi divini intom biss l-unur den ta' Alla, intom is-saħħa, il-prezz, il-komfort, il-paċi u l-glorja tagħna l-bnedmin. Intom l-għaxqa tas-Santissima Trinità, tal-Beati u tal-Fidili. Kristu ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena. Għal-merti tal-pjagi tiegħek o Ġesu fejja il-pjagi tar-ruħ tagħna.